Il-poplu Malti Wawċi sabaħ b'wiċċ il-Ministru Rodrigue Galdes imċappas mal-faċċati tal-gazzetti lokali e kif hu jibqa' fiċ-ċentru tal-iskandlu li ħakem lil Partit Laburista fl-aħħar jiem. Fl-aħħar sigħat komplew jiġu żvelati aktar dettalji brabta ma' dan l-iskandlu. E kif issa it-Times of Malta konfermat li duplex penthouse ta' Galdes ġiet tiswa 24% inqas minn penthouse illi hi iżgħar u li tinsab fl-istess blokka f'Ħalgelmus f'Għawdex. Konvenju illi sar fl-2022 juri li l-iżviluppaturi ftehmu li jbiju penthouse ta' kamra ta' sodda waħda u li hija iżgħar minn dik ta' Galdes u mingħajr garaxx għal prezz ta' 185,000 euro. Dan fil-waqt li Galdes akkwista duplex penthouse bl-arja u anka garaxx għal prezz ta' 140,000 euro. Id-dokument illi wasal għand Times of Malta juri illi il-penthouse li hi iżgħar kienet tiswa 167,000 euro. Dan apparti 18,000 euro oħra illi huma ħlas għal komun. Dawn jammontaw għal 185,000 euro. Il-penthouse iż-żgħira hija ta' 75 metru kwadru b'58 metru kwadru intern u 17 metru kwadru ta' spazju fuq barra. Dan ma jinkludix garaxx. Al kontrarju l-penthouse ta' Galdes hija ta' 86 metru kwadru, ċoe 10 metri kwadri akbar mill-oħra u li tinkludi l-arja flimkien ma' garaxx. Dwar din l-aħbar il-Gazzetta Illum spjegat li Galdes spiċċa iżolat u minkejja dan mhux qed juri li se jkun qed jirriżenja. Bl-editorjal jispjega li dan l-aħħar skandlu jikxef problema akbar, speċjalment meta l-akkuża bdiet mill-eks MP Laburista Marlin Mizzi. F'artiklu li jġib titlu Galdes akkużat illi kienet idur u jilaq il-kuntratturi, il-ġurnal Illum spjega li fl-aħħar snin Galdes telqulu ħafna nies, b'numru ta' rivali tiegħu mill-partit tiegħu stess ma juru l-ebda simpatija miegħu għal dan l-aħħar skandlu tal-penthouse f'Għawdex. Iżda minkejja li spiċċa iżolat minn sħabu huwa insista li mhux se jkun qed iwarrab fuq penthouse. Il-Gazzetta Malta Today ukoll tkellmet dwar il-fatt li l-aħħar skandlu li fih Galdes huwa il-preċimes dejjaq ferm lil kollegi tiegħu. B'numru ta' membri parlamentari Laburista jistqarru mal-Gazzetta illi l-ebda konstitwent ma emmen il-prezz li ħallas Galdes għal duplex penthouse. Dan fil-waqt li deputat Laburista partikolari semma li huwa fatt skomdu li l-Ministru responsabbli mill-housing f'pajjiżna irnexxielu jaqbes is-suq u jakkwista proprjetà bħal dik għal dak il-prezz. Intant l-editorjal ta' din l-istess gazzetta ddikjara li Galdes ma fadallux triq oħra għajr li jirriżenja. Għaliex din is-saga mhix tirrifletti biss konflitt ta' interess imma anka ta' ġudizzju ħażin u li jagħmel lil Galdes unfit for purpose skont l-editorjal u jekk dan ma jsirx ir-responsabbilta illi jitneħħa taqa' fuq il-Prim Ministru Robert Abela.